L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja. Mejda bikel fin, mejda binbejjed ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u nbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sid il-mulej idmuh minn fuq kull wiċċ. U jħassar l-lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej tkellem. U dakinhar jgħidu dan huwa Alla tagħna, fih it-tamajna li jsalvana. Dan hu l-mulej li fih it-tamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Għaxit il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, hemm u jrejjaqni. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqarjek nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti, naf ngħix fl-aks u naf ngħix fil-ġid. Kollox drajt u noqgħod għal kollox. Ix-xeba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li jqawwini. Għamiltu sewwa ħafna meta samtu miegħi dbatijieti. Jimliekom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtiġa tagħkom skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Lil dan Alla u missierna glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu, Ġesu reġa' qabad ikellimhom bil-paraboli u qalilhom: Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sultan li għamel festa tat-tieġ ta' ibnu. U bagħat għal mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa. Imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom: Għejdu lill-mistednin, ara il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġġiela msemna diġà maqtula u kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ. Min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu, u l-bqija qabdu l-qaddejja tas-sultan żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-soldati tiegħu. Eret il-dawk il-qattiela u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: Il-festa mħejjija, imma lil dawk ma kienx ta' min jistedinhom għaliha. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-traqat u ġabru lil kull min sabu ħażiena u tajba u s-sala intliet bin-nies għall-mejda.
Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda. U hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għal fessa tat-tieġ. U qallu, ħabib, dan kif tħalt hawn m'intix liebes għal festa. Dak di bikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu. Orbtulu riġlejh u jdejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Għax ħafna huma l-imsejħin, imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-Mulej.